L-isbaħ rigali wieħed jista' jagħti f'dawn iż-żminijiet huwa li jagħti d-demm. Dan il-ġest żgħir li ma jiswix flus jista' jsalva il-ħajja ta' diversi persuni. Dan kien il-messaġġ illi waslet mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista Mary Grech meta s-sibt filgħodu għamlet żjara fil-Bank tad-Demm f'Gwardamanġa fejn hi wkoll tagħti d-demm. Huwa rigal li ma jiswix flus, huwa rigal li tiġi jekk inti b'saħħtek u qed taħseb għal ħaddieħor. Jekk taqra tara li kull minuta ikun hemm bżonn borża demm. B'daqshekk billi tiġi u tagħti d-demm m'intix tonfoq flus, m'intix se tagħmel xi sagrifiċċju kbir, żmien il-milied, żmien li nagħtu r-rigali. Rigali ma jiswix flus, però jiswa ħafna għal min verament għandu bżonnu. Hija ringrazzjat lil Maltin li mingħajr daqta trombi imorru jagħtu d-demm, ġest li stqarret li għandna nkomplu nippromovu għax juri il-vera valuri tas-soċjetà Maltija. Jiena nammetti l-esperjenza personali tiegħi domt ħafna biex iddeċidejt li nibda nagħti d-demm. Issa li dan l-aħħar 3 snin li bdejt nagħti d-demm u s-sodisfazzjon li tieħu wara li tagħti d-demm huwa kbir. Bla flus u tista' tagħtih b'imħabba kbira. Preżenti flimkien ma' Mary Grech kien hemm il-kandidati l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista Janice Ketkuti u John Baptist Camilleri. Għal dawn iż-żmien ta' festi l-Bank Nazzjonali tad-Demm nieda filmat qasir sabiex iħeġġeġ lill-pubbliku jersaq u jagħti d-demm. Fil-fatt il-kampanja tal-miliet tkun Anġlu u raxta dawla l-ħaddieħor għati d-demm qed tħalli l-frott mixtieq fejn diversi nies qed jersqu biex jagħtu l-isbaħ rigal li qatt jistgħu jagħtu id-demm.